61 sena ilu kien hemm l-istrajk ġenerali ordnat mill-General Workers Union u bdew l-irvellijiet li waslu għal stat ta' emerġenza ddikjarat mill-ħakkiem Ingliż. L-inkwiet kien ilu jberraq meta fil-bidu tal-1958 għaddiet il-Break with Britain Resolution, riżoluzzjoni li gawdiet l-appoġġ tal-Parlament Malti. B'din ir-riżoluzzjoni l-Gvern responsabbli Malti li xorta kien taħt il-kolonja Ingliża rrid jinħall minn mal-Ingliżi wara li fallew in-negozjati tal-integration fejn Malta kienet se tibda tgawdi mill-istess livelli u drittijiet li kellhom in-nies fir-Renju Unit. Meta mbagħad il-Gvern Ingliż beda jkeċċi l-ħaddiema mit-tarsna għam l-inkwiet. Mintof ir-reżenja minn Prim Ministru jiem qabel l-irvellijiet. Jekk inkunu ġwejjef aħna, jistħuna u liedna u li tuliedna. Illum waslet is-sija meta kull Malti irid bil-fatti juri li Malta għalina tiġi l-ewwel u qabel kollox. Wara li xi ħaddiema ħarġu jipprotestaw u ġew attakkati għam l-inkwiet nhar 28 April tal-1958. Il-pulizija mmexxija mill-ħakkiem barrani ħarġu jikkontrollaw lil dawk li ħarġu jipprotestaw. Għam l-inkwiet partikolarment f'Raħa Ġdid u fil-Marsa blar episodju jiġri fit-tela ta' Kordin. L-Ingliżi arrestaw madwar 100 ruħ, ħafna minnhom intbagħtu l-ħabs għaliex iġġieldu għal ħelsien ta' pajjiżna. Fost dawn kien hemm Agata Barbara. Il-Gvernatur Robert Laycock issospenda l-Kostituzzjoni u neħħa kull dritt ta' awtonomija li kellhom il-Maltin. Bla dubju din il-ġrajja storika timmarka l-mixja ta' pajjiż li kien għadu maħkum mill-madmad tal-barrani iżda ulied dan il-pajjiż iġġieldu għas-sovranità li llum għandna b'sisien tant sodi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.